Fl-aħħar sigħat pajjiżna rreġistra 3 każijiet ġodda ta' COVID-19 filwaqt li ifiqu 2 persuni bl-ammont ta' każijiet attivi huwa dak ta' 27. Dan filwaqt li ma kienu rapportati ebda mwiet bl-ammont ta' vittmi li ħalli din il-pandemija fil-Gżejjer Maltin jibqa' dak ta' 420. Sal-erba' ingħataw 640,729 doża tal-vaċċin kontra l-COVID b'aktar minn 299,000 persuna huma mlaqma b'mod sħiħ. Mill-bidu ta' din il-pandemija f'Marzu tal-2020 kienu reġistrati 30,598 każ ta' dan il-virus filwaqt li ifiqu 30,151 persuna. Intant madwar 7,000 persuna f'pajjiżna mistenna jieħdu t-tieni doża tal-vaċċin tal-AstraZeneca qabel ippjanat, dan bħala prekawzjoni kontra l-varjant Indjan magħruf bħala Delta minħabba li dan il-varjant jinxteret iktar malajr. L-awtoritajiet tas-saħħa Maltin qalu li l-perjodu ta' 10 ġimgħat bejn doża u oħra issa se jkun imnaqqas għal 8 ġimgħat. Malta mhux l-uniku pajjiż illi ħadet din id-deċiżjoni hekk kif fl-aħħar jiem anke l-Irlanda rrapportat li t-tieni doża tal-AstraZeneca se tkun qed tingħata qabel il-perjodu stipulat.